It-tnaqqis tal-VAT ċertament li tkun miżura eċċellenti u opportuna l-industrija tal-istabbilimenti tal-catering kif qed jiġri f'pajjiżi Ewropej u Mediterranji oħrajn. Sostniet dan l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering f'Malta ftit tal-jiem ilu kif spjegat li tinsab imħasba u sorpriża għall-aħħar dak li qal il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana meta eskluda l-kollox it-traħis tal-VAT għall-istabbilimenti tal-catering. Li kieku nagħtu dawn il-konċessjonijiet kollha li tnaqqas lemm u tnaqqas law, wieħed ikun qed jistieden sabiex jidħlu iktar operaturi fis-suq li jieklu aktar mill-bottom line tal-businesses. Net News, it-tnejn filgħodu, staqsa lill-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo dwar dan it-ħassib illi għandhom lejs. Il-Ministru jgħid li ma tistax tiddeċiedi kif trid. Ma tistax naħseb jien taqbad u tgħid ħannaqqas minha u ddeċidi kif trid. Kif jiġri dejjem, il-Ministru farfar fuq ir-regoli tal-Unjoni Ewropea li l-Gvern irid isegwi dan minkejja li hemm stati membri oħrajn bħal Ġermanja, Belġju, Italja, Olanda, Spanja li għandhom traħis fil-VAT f'dak li għandu x'jaqsam stabbilimenti tal-catering bil-Ministru jibqa' jinsisti li wieħed irid iqis kollox. Hemm pajjiżi li fir-ristoranti u hekk il-VAT huwa mnaqqas. Mal-mod tal-kelmien f'Spanja u l-Italja qegħdi għad 10%, il-Kroazja 5%. Għalhekk qed lek titqis id-direttiva Ewropea għax imbagħad jista' jkun li jkollhom aspetti oħrajn li huma ogħla. U allura wieħed irid joqgħod attent anke l-mod kif jiġi affettwat il-pajjiż fuq livell ġenerali.